Chris, nibdaw mal-ewwel, gvern li bladubju qed jagħti importanza mistħoqqa lill-isport u ħan nibda mill-ewwel fuq xi ħaġa li ħafna nies isaqsuni fuq għax bħal don isu kif titkellem fuq l-isport. Mhux din biss teżisti, imma tanta ustennija kbira lija. Il-famuża track tal-motorsport, il-ħolma ta' ħafna ħafna entużjasti kemm dawk li telqu bil-muturi, kemm dawk li telqu bil-karozzi, għandna ħafna sportivi li anke qed jitelgħu sqallija biex jistgħu jippratikaw il-hobbies tagħhom u jonfqu ħafna ħafna flus, ma bħal kull passatemp ieħor il-passatemp jiswa l-flus. Din hija ħolma ta' ħafna. Naf li bħala gvern intom bdejtu taħdmu fuqha, meta se naraw xi ħaġa biex nistgħu ngħidu konkreta ssir. Kifett inti hemm in-numru ta' dilettanti ta' dan l-isport huwa akbar ħafna kbir ħafna. Jiena illum nifhem iktar kemm hawn dilettanti qabel kont ngħid hawn dilettanti tal-karozzi. Però llum li nħabba twiċċi magħhom u niltaqa' magħhom u nattendi għall-attivitajiet tagħhom, illum qed nifhem kemm hu kbir is-settur. Mhux hekk biss u kemm jonfqu flus. Kull minnu dilettant tal-karozzi u għandu xi karozza jonfoq ammonti kbar ta' flus sabiex ikun jista' jipprattika l-isport tiegħu. Kif qed inti, sfortunatament f'pajjiżna kull manna it-trakka tal-kwart ta' mil li hija ħalfar u mbagħad għandna xi tlajja li kienu saftit ilu kienu jintużaw sabiex isiru tilaq fihom, però nerġa' ngħid sfortunatament minħabba l-sfortuna li ġrat waqt li għall-istrina qed inkunu aktar sikuri li meta jiena taw permessi konna sikurta assoluta. U allura inna numru ta' xhur li ma naraw tiġrijiet telha ta' Pennellu u postijiet oħra. Bħala gvern sentejn ilu eżatt fis-sajf waqqafna kumitat ġej minn nies mill-qasam mis-settur, iċċerjati minn persuna li qatt ma kienet dilettanta tal-karozzi, Dr. Carmelo Cascun. L-iċċerja dal-komitat iltaqgħu numru ta' ġranet ħafna laqat u ħarġu b'rapport li ġie preżentat l-ewwel lili u jippreżentajtu lill-Prim Ministru dan rapport kien jgħid x'jista' jsir u x'hemm bżonn isir u sa fejn nistgħu naslu għax inutli toħlom jekk ma tistax jitwettaqha. U fl-aħħar fl-ewwel budget ta' sena sentej ilu aħna qedna li se noħorġu espressjoni ta' interess. Fil-fatt ħriġna espressjoni ta' interess dan qed miftuħ għan-numru ta' xhur qal qed daqs xahar ilu hekk min isser żball fl-aħħar ta' Marzu u nista' ngħid li kien hemm ħames proposti qed jiġu evalwati mill-Privatization Unit fejn issa jagħmlu l-istudji neċessarji dwar Environmental Impact Assessment jekk tistax isseħħ l-istudji kollha neċessarji sabiex issa inħarsu l-qudiem li mbagħad meta tintażel l-aqwa sit minn dawn il-ħamsa, dawn il-ħames konsorzja kumpanniji li tefgħu l-bidi kollhom il-possibilità li jixtħu l-bid tagħhom għal request for proposal. Tajjeb li ngħidu hawn li bħala Partit Laburista fil-manifest elettorali aħna konnetta qedna li nibdew studju sabiex naraw hemm x'possibilità li ssir racing track. U jiena ngħid morna ħafna passi aktar il-qudiem u jiena nemmen li bl-interess kbir li ġi ġenerat bl-interess minn barra wkoll ta' mill-lest investi sabiex f'pajjiżna konna racetrack ta' livell internazzjonali, jiena nemmen li din il-ħolma se ssir realtà u se ssir realtà mhux ħafna l-bot, jiena ngħid fi żmien li ġej, nħarsu l-qudiem sabiex kif qed joħroġ il-request for proposal, u mbagħad naraw min huma dawk interessati sabiex xi darba pajjiżna nkunu nistgħu naqdu tal-bid kbar dejjem iżdiedu tad-dilettanti tal-karozzi. Kienu identifikati xi siti, Chris? Li nista' ngħid li l-interessi marru għandi Privatization Unit u jiena nista' ngħid li bħala uffiċċju tajna mill-ewwel minn dak il-proċess nista' ngħid li siti naf li huma, però nħoss li mhux prudenti li nsemmu li huma siti, però jiena ċert li Privatization Unit qed jagħmlu xogħol importanti b'nies kwalifikati biżżejjed sabiex imbagħad jidentifikaw li mhu l-aħjar sit u fej joħolqilna lanqas diffikultajiet aħna nafu li kull post li ħatażel dejjem ħassib xi oġġezzjoni. Noħorġu numru ta' diffikultajiet u aħna nixtiequ li meta noħorġu b'sit b'proposta ta' sit li konna lanqas diffikultajiet sabiex nkun nistuwet u dejjem. Ġifieri jista' jsir shortlisting minn dawn il- issa il-proċess li għaddejja bih il-Privatization Unit għandhom l-arkitett tagħhom u għandhom l-accountants tagħhom u nies oħra mill-oqsma differenti qed jagħmlu studju fuq il-ħames siti differenti sabiex joħorġu b'dak is-sit li jaħsbu fej
jista' jonqos jista' linqas problemi, jista' jkollu lanqas diffikultajiet u fejn naħseb tkun l-aħjar sit sabiex titwettaq din ir-racetrack. Però mbagħad il-ħames konsorzja kumpanniji li tefgħu l-bidi kollhom id-dritt jibbidjaw la toħroġ ir-request for proposal.